ikopru. Le, mhux veru. Għanna l-kampanja ta' Sindku bizzejiet, tal-MP kbira ħafna. Waj, ma xie tinsin, ma bija. Wieħed mir-regrets tal-ħajja. Għagġu l-elezzjoni tal-Kunsil Lokali. Diktab poeziji. Kont kanta u koll. U għamilċi żmien jien naf ma kellix nagħmel, ma kienx kantanti biżejjed, ma ta' kanta naqra jien ukoll. Isma, semmi li drama Maltija li fl-opinjoni tijak hija tal-qamel. Le. Asjak is-sawatni. Le, ma rrit narmi Li moġbitekx. George ta' Donuts ġim l-laqwa drama li għazzaret fil-Mediterran. Min għalek jisema Mario xaħġa. U kienet immodellata fuqek. Isa, ma l-ħroġa ta' Le ver, 1998. Il-modellata fuq. Immodellata fuq, kienet fuq. Mela sabiħa ġit. Meta tkun producer tidderiġi, ma tistax tkun motiv. Fred, għax il-problemi il-ħin kollu ġejjin fuqek, il-ħin kollu. Lek m'intix kapaċi solvihom dak il-ħin bil-wifqa u tidher li inti in kontroll tal-affarijiet, ma allura ħatfalli. ċetti, bati, ta' nitkellmu man-nies. Xaffarijiet hawnhekk ta' Xaħat għallu xaħġa fuq sensidil. Xejn ma joġbu dal-moza. Battu u li tikajna bil-kbir kienet a big deal. Ġifiri, kissirnija dar bil-ġida, kienet serja hekk. Għax l-għu jistijaj tuħu gost ċerebra kollox, jekk hemm il-ġurnata ta' dubbin tkun trid tgħidlu ejja noħorġu. L-aħħar domanda llum differenti tiegħi. Da xkien. Le, l-aħħar domanda ħanamilha, jkolli nagħmilha. X'inhi l-aħħar? Ħara ġejja. Kemm int kontent bil-gvern preżenti mill-1 sa 10?